Il-Gvern permezz tal-Ministeru l-Inklużjoni iffirma ftehim ta' aktar minn €2 miljun mal-Fondazzjoni Nazzaret li se jsarraf f'għajnuna diretta lil madwar 30 persuna b'diżabilità biex ikunu jistgħu jgħixu fit-tliet idjar fiż-Żejtun. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support spjegat li f'dawn id-djar il-persuni b'diżabilità jitalmu jaqraw, jiktbu u jaħdmu. Qed nagħtu post ta' residenza għal 30 persuna oħra b'diżabilità. L-Aġenzija Support tkompli segwi daw il-persuni b'diżabilità meta jkunu anka fid-djar tal-non-governattivi. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli qalet kif dan il-ftehim huwa konferma ta' kemm il-Gvern qed isaħħaħ il-fiduċja tiegħu fl-għaqdiet mhux governattivi. Kollox minn Mejju s'issa kellna €15 miljun fi ftehimiet li ser ikunu qed wasluna 3 snin li ġejjin biex nofru verament l-aħjar dinjità lil persuni b'diżabilità biex jibqgħu jgħixu f'kunċett ta' soċjetà, villaġġ u inklużjoni flimkien man-nies tal-lokal. Il-President ta' Fondazzjoni Nazzaret, il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka, qalet kif din l-għajnuna mill-Gvern twassal biex persuni b'diżabilità jgħixu ħajja dinjituża.